Fejn jidħol l-ambjent, il-Gvern mhux qed jagħmel biżżejjed. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Għaqda flimkien għall-ambjent aħjar barra il-Ministeru ta' Aaron Farrugia li taħtu jaqa' dan is-settur tant importanti. L-FAA nidiet dokument dwar drittijiet ta' ċittadini għall-ambjent b'saħħtu u anke drittijiet għal kwalità ta' ħajja aħjar. Dan iċ-charter kien preżentat lill-Ministru Farrugia fejn intalab jimpenja ruħu lejn il-prinċipji bażiċi ta' ippjanar urban, il-ħarsien ambjentali u konformità mal-liġijiet ta' Malta dwar l-iżvilupp, il-wirt u l-ambjent. Ħadna l-kummenti ta' Estrid Vella li tirrappreżenta lil din l-Għaqda ambjentali. Taħseb li l-Gvern qed jagħmel biżżejjed min-għata ambjentali? Le, assolutament mhuwiex qed jagħmel biżżejjed, anzi qed iħeġġeġ u jinkoraġġixxi iżjed svilupp, iżjed bini, iżjed proġetti kbar u speċjalment di tal-reclamation tal-baħar hija ħaġa li tinkwetana immens għax tmur kontra kull valur tal-climate change. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat ukoll kif riċerka qed turi li l-iżvilupp bla rażan u traffiku f'pajjiżna qed iwassal għal problemi relatati mas-saħħa mentali b'mod speċjali għal residenti tal-Gżira u l-Imsida.